L-użu tal-kannabis bħala medicina m'għandu jaħsad lil-ħadd u f'pajjiżna nħsibu li din tkun disponibbli fl-ispiżeriji. Għalkemm biex tingħata jrid ikun hemm preskrizzjoni taż-żewġ speċjalisti. Iddikjara dan iċ-chairman tal-Awtorità tal-Mediċini, l-Professur Anthony Saracino Nglot, waqt il-programm One News Breakfast. Malli konna applikazzjoni biex jirreġistraw is-sativex u Malta dik aħna se nmexxuha kemm jista' jkun. Malajr waqt li nimxu bil-liġijiet u bil-regoli tagħna. Dik m'għandux ikun hemm problema. Il-kannabis hija magħmula mingħand ta' ingredjenti li jistgħu jkunu ta' benefiċċju mediku, bil-professur Saracino Nglot ifisser li din mhix l-unika sustanza li f'moħħ in-nies hija ħażina iżda li tintuża bħala mediċina. Wieħed irid iżomm f'moħħu li din mhux xi ħaġa li wieħed għandu jieħu qata' biha. Se nagħmlu se ndaħlu l-kannabis, aħna użu mediċi ta' mediċini li jistgħu jiġu abbużati jisir kuljum. Użu ta' morfina jisir kuljum. Użu ta' heroina beda jsir ukoll fejn hemm bżonnu fil-mediċina u rajna l-effetti tajbin, pereżempju fl-użu tal-heroina f'ċerti attakki tal-qalb fl-emerġenza li kien hawn reżistenza ħafna Malta għall-użu tiegħu. Godfrey Farrugia, tabib u deputat parlamentari sostna li l-kannabis ma tintużax biss għall-uġieħ imma wkoll għall-pazjenti bl-anoressija, blades u anki fil-kimoterapija. Saħan sitra żiet il-professur Saracino Nglot li l-kannabis għandha tintuża minn flok affarijiet li qed jintużaw bħalissa. Għaliex il-kannabis nafu li tagħmel inqas ħsara u allura jekk pereżempju nistgħu nissostitwizzu l-użu tal-morfina b'użu tal-kannabis anke kien nexxinna naqsu d-dosi tal-morfina ikun għamilna benefiċċju siwi lill-pazjent. It-tabib Farrugia qal ukoll li l-mediċina tal-kannabis m'għandhiex għalfejn tagħti lokal aktar abbużi. Llum l-abbuż jista' jeżisti anke b'sempliċi parasitamol. Jiġifieri tista' tintuża il-mediċina għandha l-użu kollu tajjeb. Jekk tieħu dożi iktar mill suppost li jgħidlek it-tabib, ġejja tabbuża. Jekk inti ma tieħodix kif suppost kif jgħidlek u tonqos milli toħodha fit-tali ħin, qed tabbuża wkoll minnha għax qed tieħu noqqas għall-kura tiegħek.